L-ex ġurnalist ta' The Times of Malta Ivan Camilleri ħallas 5,000 euro lis-sit tas-supermarket li allegatament inqabad ħireġ minnu boġġetti ta' valur li ma ħallasx għalihom għal darba darbtejn. Dan ġie żvelat fit-tmiem ix-xhieda li ta' Raymentov is-sit tas-supermarket Value f'kawża tal-libell li fetaħ id-direttur maniġerjali tal-Media Today Xavier Balzan kontra Camilleri. Fl-aħħar ta' Ottubru li għadda, il-Gazzetta Malta Today żvelat kif l-ex ġurnalista Times of Malta allegatament seraq oġġetti minn supermarket fin-Naxxar. Ir-rapport allega li Camilleri nqabad fuq il-kameras tas-CCTV u hemm ġie affaċċjat mit-tmexxija tal-istabbiliment. Fit-tmiem ix-xhieda, is-sit tal-Value spjega kif telefonata ma' Xavier Balzan fid-29 ta' Ottubru huwa qalu li l-prodotti fit-trolli ta' Camilleri kienu jammontaw għal madwar 80 euro u qal li l-għada Camilleri talbu apoloġija. Madankollu, fil-kontra eżami mill-avukat Veronique Dalli, is-sit tal-ħanut f'mument ta' aġitazzjoni qal lill-maġistrat li aċċetta 5,000 euro minant Ivan Camilleri. Qal li s-somma totali rċevija f'żewġ pagamenti ta' 2,500 euro l-wieħed. Matul is-smigħ tax-xhieda xedt ukoll id-direttur maniġerjali tal-Media Today Xavier Balzan. Huwa qal kif l-għadda li ġiet ippubblikata l-istorja dwar l-allegata serqa, il-Gazzetta The Times of Malta fl-editorjal tagħha iddefendiet lil Camilleri u ddeskrivit l-artiklu ta' Balzan bħala malizzjuż. Madankollu qal li fil-21 ta' Diċembru li għadda, il-Gazzetta irtirat id-difiża li kienet għamlet għal Camilleri wara li sar magħruf li Camilleri allegatament għadda informazzjoni lil Jurgen Fenek, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, li l-pulizija kienet qed issus warajh. Qal li dakinhar it-tmexxija tat-Times żiedet tgħid li keċċiet lil Camilleri wara li investigat l-allegazzjonijiet u sabu li kienu minnhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.